jina kollox għalik u jien biċċajt kon nirrispondik. Konna d-nazar, tista' tgħid konna tfal, imma kont nemmen li mħabti miżbal. Naħseb veru li kont tħobbni tassew u mhux faċli wara snin li għaddew tibqa' tħoġġo qalbek dak it-tferfir l-maġiri flok imdardar fil-bir. Konna ngħidu li mdawra bil-ġid, illum ta' xejn ma fadlilna ftit. Forsa x'indara l-istess oġġett, kull jum dejja tqum terġa' tinbet. Kemm fis-sew u fil-ħażin, kemm fis-saħħa u kemm fil-mart, li nkun tiegħek tul is-snin sakemm ħajjadni fuq dil-art. Kont min għalija taf x'għedt, iż-żmien għadda u indunajt, reġa' bdilek u lili bdilt u nsat meta ammettejt li għamilt. Konna nafu l-tija tagħna it-tnejn, m'għadniex komdi sikta ma ngħidu xejn. Dan iskit imweċċa sar storbju sew, ifakkarna vojt li hemm bżonn nimlew. Ippruvajt naħfer nibda mill-ġdid u naħliflek jien minn qalbi nrid, imma meta nħares trid f'għajnejk jien nisqajjel lilha flok li ħdejk. Għalkemm ngħidlek li l-weġa' għaddiet, għadni mfarka mill-tal-ħsibijiet. Kemm lejlek jgħaddi u lili ma tħobbnix, jekk tħobbni min jak magħha jekk qabbilnix. Kemm fis-sew u fil-ħażin, kemm fis-saħħa u kemm fil-mart, li nkun tiegħek tul is-snin sakemm ħajjadni fuq dil-art. Iż-żmien għadda u indunajt, midju fija tiegħek żgħid. Meta bdiltni ippruvajt lilek naħfek xtaqt li stajt. Mhux inti biss li minna giddieb, għax jien miegħek ma sqarrejtx dal-ħsieb illi għadni mweġġa' jien ma nsemmix biex tinġara mxelfa jien ma nurix. Nixtieq nerġa' nabda u ma nibżax, kif sa ngħadda ħajti hekk ma narax. Tirrabja nsikket jien qatt ma stajt, hekk xi darba nitlaq għalmenu ippruvajt. Thank you.